nikta ta' Marija fritx li kaħna mixħutin għalb nidma u sobima għalix raħna mitinbin. Om tal-ħnina kem duluri, int ġarrabt mibnek ġesu, mint walidu sal-mawtijaw, għalix bomu rridaku. Om sabiħa kollok safja, int oġob tlalaħanin, min ħtijidna nitolbuk eħles linna emnektin. Bidnubietna aħna reċna lil-ġesu teżor ta' qalbek, fisħbib miaw interġaw milna dana tista tamlu b'talbek. Biex xiftina midnubietna ġesu miet fl-akbar ruxija u għax miaw inti rrit tissiħeb bid-dulur qalbek mimlija. Ta' dnubtana aqlalna ndima, min kull ħażen inti ħlisna, għax irridu tul ħajjitna li ddem tibnek iqaddisna. Bit-takkis u blobri tajba nipproponu li nfarġuk it-muħtijak nixxuttawlek biex għal dejjem ġeħna tuk.